It-tnejn fil-għaxija numru ta' persuni nġabru f'taslima biex isellmu l-memorja ta' Paulina Dembska li kienet inqatlet fil-bidu tas-sena l-oħra. It-tifkira l-memorja ta' Dembska bdiet b'qudiesa li saret fil-Knisja ta' San Grigor f'taslima fejn fl-omelija ntqal li wieħed qatt m'għandu jinsa l-istorja ta' Dembska għaliex jekk isir dan wieħed ikun qed jagħti spazju għal iktar qtil ta' persuni f'pajjiżna. Barra minn hekk intqal ukoll qtil ta' Dembska m'għandux jinbidel brabja għal dak li seħħ, iżda minflok dawk responsabbli assiguraw li qtil bħal dan qatt ma nerġgħu naraw bħalu. Saret referenza wkoll għal vjolenza ma taqta' xejn barra minn xtutna fl-Ukrajna li qed wassal għal qtil bla ħniena ta' numru ta' persuni innoċenti fejn il-qassis qar li din il-gwerra qed tkompli turi kemm hawn vjolenza fid-dinja. Wara l-qudiesa fil-gallerija tal-każin tas-Soċjetà Mużikali San Grigor Sliema indaqqet rekwiem u ftit wara inżamm mument ta' silenzju b'tifkira għal Dembska. In-nies preżenti jimxew sa ġnien l-indipendenza hekk kif iktar tard dawk preżenti poġġew xemat quddiem ritratt ta' Dembska fil-post fejn inqatlet. Ftit tal-ħin wara ġiet ippreżentata bandiera tal-Polonja u t-tifkira waslet fit-tmiema bil-kant tal-innu Malti. Preżenti fil-ġnien tal-indipendenza kien hemm il-ġenituri ta' Paulina Dembska, raba tagħha, kif ukoll is-sindku ta' Taslima John Pillow u l-viċi sindku Anton De Bono. Sfortunatament il-qtil ta' Dembska ma kienx l-unika femiċidju għas-sena 2022. Hekk kif fi frar li għadda, Rita Ellul kienet instabet bla ħajja f'appartament fejn silem. Barra minn hekk f'Novembru tas-sena li għaddiet, Bernice Kassar inqatlet kisa ħubielet b'żewġ tiri fejn ir-raġel tagħha jinsab taħt akkuża għal dan l-qtil.